xena inspirabbli. Dak li der isu daw stram fis-sema spiċċa niżel f'pajjiżna. Għadu mhux magħruf għalfejn dak jidher li minn oġġett misterjuż niżel f'Malta. Forzi tal-ordni appellaw lill-pubbliku biex ma jinsax lejn is-sus. Forzi tal-ordni appellaw. Najt jek tafx fejn Niedu krokking għawdu s-sajf u xejn Insir nafek f'tidajar Jew forsi wara morru d-dar Biex naraw film bħal żewġ tfal żgħar Jek strejt Hemm ħafna jiex nistgħu rik bħal xiex Ktitlek diska biss għalik ma smajtix Sellifni dejk ħalli norik mill-qalb indoq għalik f'dan il-konċert li tantu kbir Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Aqsam ftit il-slibijiet Għaxek Jien insir nafint minn int b'daqsek Niddiskutu l-pjanijiet Il-modija dajiet li tifjorixxi għal xi żmien Astrat Klim bla bażi u bla fatt Tal-ħsieb Nimxu b'tama l-qoddim pass pass Sellifni dejk ħalli norik Id-dinja kollha jenna dik Għax bħalek żgur mhux ser insib Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni ftit ftit Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid Hu dal-parir ħobbni kemm tgħid